Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet, l-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta telet pont tal-azzar twil sa 16 metru fuq il-mina l-ġdida tal-roundabout tal-aeroport li qed tibni bħala parti mill-Kirkop ta' Nils u mill-Airport Intersection Project. Il-kap tat-taqsima proġetti il-Perit Walter Portelli spjega li fuq dan il-pont li jiżen 36 tonnellata l-Aġenzija se tgħaddi 4 pajpijiet ewlenin tal-provvista tal-ilma. L-istruttura tal-ħadid, struttura ta' madwar 35 tonnellata ta' ħadid biex minn fuqha nkunu nistgħu niddivertjaw il-mejnijiet tal-ilma. Dan il-proġett se joffri konnessjonijiet eħfef u binqas periklu li nħalluqa, il-Gudja, Bir-Żebbuġa, Ħal-Kirkop, l-Imqabba, il-Qrendi, iż-Żurri u Ħal-Safi, kif ukoll għall-inħawi oħra fil-viġinanzi. Il-proġett jinkludi wkoll il-bini mill-ġdid tar-roundabout tal-Gudja u flyover li se tgħaddi minn fuqha, kif ukoll faċilitajiet ġodda għal mezzi alternattivi tal-ivvjaġġar. Se jtejjeb ukoll l-aċċess lejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u l-Port Hilles, żewġ destinazzjonijiet kruċjali għal diversi setturi tal-ekonomija. Il-mina ġdida se toħloq konnessjonijiet diretti u aktar siguri bejn il-kalleġġetti tan-nofsinhar u tat-tramuntana, ta' vja l-avjazzjoni u dawk ta' triq ħalfar. Bekk dawk li jkunu għaddejjin f'din ir-rotta, inkluż vetturi kbar ġejjin jew sejrin lejn Bir-Żebbuġa, il-Port Hilles jew il-qasam industrijali ta' ħalfar ma jkollhomx għalfejn iduru mar-roundabout. Dan il-proġett flimkien mal-Luqa Junction Project li qed jinbena bis-Switu se jnaqqas il-ħin tal-ivvjaġġar sa 74% f'kull direzzjoni tul din ir-rotta. Id-direttur eżekuttiv tal-proġetti u l-implementazzjoni il-Perit Rejfil Abdilla sqal li dawn iż-żewġ proġetti se jemennaw ukoll żewġ żoni magħrufa għal inċidenti tat-traffiku billi jneħħu l-ħtieġa li vetturi jaqsmu kontra xulxin fiż-żewġ roundabouts. Hekk ikun iktar sikur, ikun hawn inqas konġestjoni u titjib anke fl-arja ta' madwarna.